F'din il-katekezi eżistijaj kien nixtieq nieħdu ftit suġġett li jgħinna biex niġġeddu aħna meta niġġeddu aħna tiġġedded dejjem aktar il-Knisja, tiġġedded il-komunità nisranija. Nixtieq nieħdu suġġett li mhux ħallestih fil-katekezi tagħna llum imma nkomplu nirriflettu fuqu anke darb'oħra. It-tema li nixtieq nieħu hija dak li Ġesu jgħid fil-Evanġelju skont San Ġwan, skużawni, f'kapitlu 8 vers 32 huwa u jitkellem mal-Lut. Meta ħin minnhom Ġesu jgħid il-verità teħliskom. Nixtieq eżistijaj illi namlu mixja f'din il-kelma li l-verità linna teħlisna. Il-verità eżistijaj teħliskom f'dak il-kuntest li Ġesu fiha jitkellem, Ġesu jagħmel referenza għax-Xitan. U dan huwa l-ewwel punt li nixtieq insemmi. Aħna attakkati mix-Xitan illi fin-natura tiegħu huwa giddib u qarrieq. Ġesu fil-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 8 vers 44 Ġesu jgħid hekk dwar ix-Xitan. Meta jigdeb ikun qiegħed jitkellem tal-ju għax dak giddib u missier il-gideb. Ġesu ix-Xitan isejjaħlu missier il-gideb. Dak li hu fin-natura tiegħu. Ix-Xitan ma jafx jekk ma jigdibx. Meta jigdeb, jgħid Ġesu, ikun qiegħed jitkellem tal-ju għax dak giddib huwa missier il-gideb, jiġifieri huwa il-gideb għandu l-oriġinalità tiegħu, l-oriġini tiegħu fil-persuna ta' Satana. Il-Ktieb tal-Apokalissi jgħidilna wkoll fil-kapitlu 12 vers 9 li Satana huwa qarrieq. Issimgħu il-kelma x'tgħidilna. U kien imwaddab id-dragun il-kbir, is-serb tal-Edem li hu msejjaħ id-demonju u x-Xitan. Il-qarrieq tad-dinja kollha kien imwaddab għal fuq l-art u miegħu kienu mwaddba l-anġli tiegħu. Il-qarrieq tad-dinja kollha issejjaħlu din il-kelma eżistijaj. Ix-Xitan iqarraq bil-gideb tiegħu. Ix-Xitan huwa giddib u huwa qarrieq u l-ħidma tiegħu eżistijaj ir-rabja tiegħu għal Alla ix-Xitan jitfaħħa fuqna fil-mixja tagħna. U x-Xitan jipprova jigdiblek b'modi differenti u x-Xitan jipprova iqarraq bik. It-tieni punt li rid ngħid eżisti dal-kuntest huwa dan. Il-qerq u l-gideb tax-Xitan bħala mira għandu il-moħħ tagħna. Ix-Xitan jattakka il-moħħ tagħna. Ix-Xitan jattakka il-mentalità tagħna. Ix-Xitan jattakka il-fema tagħna. Ix-Xitan jattakka l-mod kif aħna naħsbu. Ix-Xitan jattakka l-mod kif aħna nirraġunaw. Il-mira tiegħu hija il-ħsieb tiegħek, il-moħħ tiegħek. San Pawl fit-tieni ittra tiegħu il-Korintin, kapitlu 11 vers 3, jgħidlek lil-komunità ta' Korintu. Jiena nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femietkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa tagħhom fi Kristu. San Pawl qed jgħid li jisma' bħalma s-serb ix-Xitan il-leva qarraq il-fema tagħha, nibża li anke Xitan ħajqarraq il-fema tagħkom. Eżistijaj jekk San Pawl kien attent għal dil komunità li kienet komunità karizmatika ħafna, komunità li nafu il-karizmi tal-Ispirtu Santu kemm kienu qawwijin fiha tant li San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu il-Korintin kapitlu 12, 13, 14 ikellimhom fuq id-doni tal-Ispirtu. Hija komunità wkoll minkejja kollox kellha anke ċerta firdiet fil-ħajja tagħha. U allura Pawlu jiftilhom għajnejhom mix-Xitan li jipprova jattakka l-fema tagħkom u jiena nixtieq nagħmel bħal Pawlu eżistijaj. Nixtieqkom illi nkunu attenti f'dil katakezi u li jmiss dwar
il-moħħ, il-ħsibijiet tagħna, kif ix-xitan jattakkana fil-ħsibijiet u permezz tal-ħsibijiet. Għaliex ix-xitan eżisti jattakka r-raġuni tagħna, l-fema tagħna? Il-littra lir-Rumani, kapitlu 12 vers 2, tgħidilna timxux max-xejra ta' din id-dinja. Iżda inbidlu skont it-tiġdid ta' femietkom biex jisseħħilkom tarfu x'inhi rida t'Alla, x'inhu tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Din hija ċavetta eżisti biex nifhmu il-qawwa tal-fema, il-qawwa tar-raġuni li għandha fina il-bnedmin u nixtieq nispjega din. Meta Alla ħalaqna fi xbija tiegħu. Meta ħalaqna fi xbija tiegħu, ħalaqna fi xbija tiegħu fit-totalità tagħna b'dak kollu li aħna. Allura fl-ispirtu tagħna l-iktar parti intima tal-eżistenza tagħna, il-fond net ta' qalbna, fir-ruħ tagħna u r-ruħ tagħna tinkorpora l-intellett tagħna, allura ir-raġuni, il-fema, tinkorpora ir-rieda tagħna u tinkorpora anka l-emozzjonijiet tagħna. U ħalaq anka il-ġisem tagħna fi xbieħ tiegħu. Dan ifisser eżistijej illi qabel id-dnub bil-moħħ tagħna aħna stajna iva narfu lil Alla. Imma permezz ta' dnub, id-dnub oriġinali, il-moħħ tagħna iddallam ġifieri ma jistax jara ċar, ma jistax jara kollox. Mela l-moħħ tagħna sa ċertu punt jista' jara fil-Alla, jista' jara f'xinu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. Però minħabba dnub ma jistax jara to the full fil-milja tiegħu bis-salvazzjoni li tagħna Ġesu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-moħħ tagħna jista' jirċievi d-dawl mill-ġdid biex jista' jaraf il-Alla, it-tajjeb il-ħażin u x'inhu perfett. Allura eżistej biex ngħidlek il-moħħ tagħna, ir-raġunamenti tagħna, il-mentalità tagħna, il-mod kif naħsbu nirraġunaw, isu kamp ta' battalja. Kamp ta' battalja bejn ix-xitan u l-Ispirtu Santu. Ix-xitan jipprova idallmu bil-gideb, l-Ispirtu Santu idawlu bil-verità. Għaliex kemm l-Ispirtu Alla u kemm Satana jafu illi il-moħħ tagħna għandu l-potenzjal, għandu il-possibilità, għandu il-kapaċità li jista' jaraf x'inhi irida Alla, it-tajjeb, il-ħażin, x'inhu perfett. Allura aħna għandna bżonn nikkonvertu fil-moħħ tagħna, fil-mentalità tagħna, fil-fema tagħna biex nistu noħorġu mill-gideb tax-xitan u nieħdlu fil-verità ta' Alla. Issa f'dan il-kuntest nerġu naqraw allura l-ittra Rumani kapitlu 12 vers 2. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femietkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi rida Alla, x'inhu tajjeb, x'inhu li jogħġob, x'inhu perfett. Mela aħna l-fema tagħna trid tiġġedded. Eżistijej din hija sfida għal ħafna nies illum li aħna ma rridux inġeddu il-fema tagħna. Irridu nimxu wara Ġesu, imma rridu nibqu naħsbuha u nirraġunaw daqs li kieku maħniex mixin wara Ġesu. Ma rridux nibdlu il-loġika ta' moħħna. Ma rridux ninħallu l-Ispirtu Santu jibdel il-mod kif aħna naħsbu, il-mod kif aħna nirraġunaw. Mentri jeżisti parti mill-konverżjoni tagħna hija li aħna nimbidlu skont it-tiġdid ta' fema tagħna. Mela wara li nibdlu l-fema tagħna imbagħad nibdlu l-azzjonijiet tagħna. Mela x-xitan għandu l-mira tiegħu li attakka il-ħsibijiet tagħna. Għaliex jaf li bir-raġuni tagħna aħna nistgħu narfu lil Alla. Skużawni, u anke għaliex jaf skużawni, anke għaliex jaf li meta jaħkem il-moħħ tagħna iwassalna għal mewt, jiġifieri
għas-separazzjoni tagħna minn ma' Alla. Kollox jibda bil-ħsieb li jidħol f'moħħok. Kollox jibda b'dan l-attakk fuq il-moħħ, maħbubin tiegħi. Li b'mod differenti San Pawl isejjaħlu ix-xewqat tal-ġisem. Ix-xewqat tal-ġisem San Pawl mhix l-aħjar traduzzjoni bil-Malti li huma ix-xewqat tal-ġisem, imma hija il-bniedem il-qadim komplet fina nfusna, kif jaħseb, kif jirraġuna, kif iħoss, kif iġib ruħu. U isimgħu San Pawl fl-ittra lir-Rumani kapitlu 8 minn vers 6 sa 7 x'jgħidilna. Jgħidilnek Pawlu, ix-xewqat tal-ġisem iwaslu għal-mewt. Ix-xewqat tal-ispirtu iwaslu għal-ħajja u s-slim. Għalhekk ix-xewqat tal-ġisem huma edewwa ta' Alla, ma joqodux għal-liġi ta' Alla u anqas jistgħu joqogħdu. Mela San Pawl qed jgħid isma' li jekk aħna il-moħħ tagħna il-bniedem il-qadim li jekk aħna ma neħtlux kif jirraġuna Alla fil-verità tiegħu imma nibqgħu fil-gidba, aħna se naslu għal-mewt li ninqataw minn Alla f'din id-dinja u possibilment fl-eternità fl-infern. Waqt li x-xewqat tal-ispirtu, il-moħħ tal-ispirtu, iwassal għal-ħajja u għaslim għal-paċi. Meta aħna ngħixu eżistijej fil-gidba tax-xitan, aħna ngħixu fil-mewt. Meta aħna ngħixu fil-verità tal-Ispirtu Santu, aħna ngħixu fil-paċi, fil-ħajja tagħna. Mela x-xitan għalhekk irid ixrajna sissa li x-xitan huwa qarrieq, li x-xitan huwa giddib, illi l-mira tax-xitan hija il-moħħ, ir-raġunamenti tagħna, għax jaf li jekk taflek moħħok jiżralek il-gideb fil-moħħ tiegħek, inti m'intix ħatara fil-verità ta' Alla u tar-rieda ta' Alla għall-bniedem x'irid Alla minna l-bnedmin u jaf ukoll li se jwasslek għall-mewt se jaqtek minn ma' Ġesu. Eżisti, ħa naraw issa din il-gideb li huma l-arma tax-xitan bħala il-giddib u l-qarriq. Kif jaħtlu x'jagħmel kif jigdeb ix-xitan? Biex nifhmu dan nixtieq illi mmorru għall-ktieb tal-Ġenesi propju għall-tieni u t-tielet kapitlu ħa naraw ir-rakkont tal-ġrajja tal-waqa tal-bniedem fid-dnub fil-persuni ta' Eva u Adam. Alla fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 2 minn vers 16 sa vers 17 jgħid lill-bniedem skużawni dal-kliem. Il-muli Alla ordna l-bniedem u qallu mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minna għax dakinhar li tikol minna żgur li tmut. Ħanerġa' naqra dan l-ordni li Alla ta' lill-bniedem. Mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol. Imma mis-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minna għax dakinhar li tikol minna żgur li tmut. Minn hawnhekk nistgħu ngħidu li għandna verità li qal Alla. Issa ħanaraw kif is-serb, ix-xitan, sejjer jigdeb u jqarra il-bniedem fuq il-verità li Alla tah. Mela l-ewwel tiġi il-verità, imbagħad tiġi il-gidba. Il-gidba hija iċ-ċaħda tal-verità. Mela meta aħna issa hawnhekk ħanamxu dan il-mod. Ser naraw din bħala eżempju, u mbagħad il-qudiem naraw kif ix-xitan jagħmel l-istess pattern magħna fuq affarijiet differenti fil-mixja tagħna. Imma diżommuha f'moħħkom, l-ewwel tiġi l-verità u mbagħad hemm il-gidba. Mela meta hemm gidba, dik il-kidba qed tiċħad xi verità. Mela, kif ix-xitan se jwassal lil-Eva u magħha lill-Adam għall-gidba? L-ewwel pass li s-serp jagħmel huwa li jpoġġi f'dubju
il-kelma ta' Alla. Kif? Fi ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 3 vers 1 jgħidilnek: u s-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-muli Alla. U qal lil-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. Erġgħu issimgħu daqsxejn x'jgħid is-serb il-leva. Tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. Niġbed l-attenzjoni tiegħi, ix-xitan ma jpoġġix dubju lil-leva jekk Alla tkellimx. Le? Id-dubju li jpoġġilha huwa dwar Alla x'qal. X'qal? U ipoġġi d-dubju b'mod fin b'żewġ affarijiet. L-ewwel jgħidilha tassew li Alla qalilkom mela ħajpoġġiha f'dubju, mhux qed jgħidilha le Alla ma qalx hekk ta'. Ħajpoġġik f'dubju. Tassew li Alla qal. Din nistgħu napplikaw għal ħafna affarijiet. Tassew li Alla qal, pereżempju, dak li jaqgħad Alla ma jifirdux il-bniedem. Biex nagħti eżempju. Imbagħad jgħidilha li Alla qalilhom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. Mhijiex vera. Alla ma qalilhomx biex ma jiklux mis-siġar kollha tal-ġnien, Alla qalhom biex jiklu mis-siġar kollha bil-maqlub. Minn barra minn waħda. Araw eżisti, ix-xitan jibda billi ipoġġi dubji fil-moħħ tiegħek. Ix-xitan jibda billi jpoġġi id-dubju fil-moħħ tiegħek. Kemm aħna rrid noqogħdu attenti eżisti meta ngħaddu minn mumenti ta' dubji. Ovvjament id-dubji jissejnuna nagħmlu mixja u jsaħħuna fil-ħajja tagħna. Imma d-dubji jekk aħna ma nqogħdux attenti jistgħu jwasluna fejn ix-xitan irid wassalna. It-tieni pass li għamel ix-xitan ma' Eva, wara li jpoġġilha d-dubju fil-kelma t'Alla, jiċħad il-kelma t'Alla. Meta fil-vers 4 imbagħad ix-xitan jgħidilha u s-serb qal lill-mara le żgur ma tmutux, fil-waqt li Alla kien qal żgur li tmut jekk tiekol minn din is-siġra. Araw mela l-ewwel ipoġġi d-dubju, mid-dubju tiġi ċaħda. Le Alla di mhijiex kif qal l-mulej, mhijiex hekk. L-ewwel dubju u mbagħad iċ-ċertezza żgur ma tmutx. Qed jikdeb. Qiegħed jiċħad il-kelma. Mela l-ewwel jiddubita. Imbagħad jiċħadha. Imbagħad ix-xitan jagħmel l-aħħar pass. It-tielet pass. Li jibdel il-verità għal Alla b'gidba mela jissostitwixxi jibdilha l-verità. Kif ħajibdilha? Meta fil-vers 5 jgħidilhom il-leva imma Alla jaf li dakinhar li tieklu minnu jinfettħu għajnejkom issiru bħal Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. Araw jagħmel il-bidla totali ta' dak li Alla qal. Mela Satana l-ewwel ipoġġilek dubju f'moħħok, imbagħad iwaslek biex tiċħad il-kelma, imbagħad once li inti ċħadt il-kelma jiżra fik il-gidba. Il-gidba. U inti temmina. Min-naħa l-oħra, se naraw issa eżistijaj 3 affarijiet illi tagħmel Eva meta qed tiddialoga ma' Satana, u forsi din kien l-ar ħaġa li Eva se tagħmel illi titkellem ma' xitan li kien jilħaqlu ħafna iktar minna. Biex naraw ftit Eva li żball tagħha x'kien, għamlet 3 żballi Eva, ħanerġu naqraw il-kelma li qal Alla, u mbagħad naraw kif tikkwota Eva u naraw 3 żballi li għamlet. Kif Eva allura kollaborat mal-gidba tax-xitan, mal-proċess tal-kidba ta' Satana. Alla qalilhom mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minna, għax dakinhar li tiekol minna żgur li tmut. Dak x'qal Alla. Eva li s-serb qaltlu mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu. Imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalinna la tiklux minnu u lanqas m'għandkom tmissuh inkella tmutu.
L-ewwel żball li tagħmel Eva kienet dan. Naqset mill-kliem ta' Alla. Alla qal mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tieklu. Minn barra waħda. Eva tgħid mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu. Tgħidu lix differenza tagħmel. Meta qed nikkwotaw il-kelma t'Alla, ma nistgħux nibdluha aħna eżistijej. Dan is-sens kbir li Alla tom tistgħu tieklu minn kollox. Barra minn waħda. Meta Eva daħlet f'din il-logħba ma' Satana, dan is-sens ta' kollox huwa available għalina barra waħda, Eva tnaqsu u tgħid mill-frott tas-siġar. Imma m'hemmx dak is-sens li qal Alla, is-sens ta' kollox. Allura hawnhekk eżisti innaqsu xi ħaġa anke gżajra mill-qal Alla. L-iżball tagħna fil-kollaborazzjoni max-Xitan li aħna nibdew innaqsu xi ħaġa mill-kelma. It-tieni żball li għamlet Eva kienet illi żiedet mal-kelma. Alla qalilhom biex ma jiklux minn frott mis-siġra waħda. Mentri Eva qalet Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas ma għandkom tmissuh. Alla ma qalx lil Eva li ma jistgħux imissu il-frott ta' dik is-siġra. Alla qalilha li ma jistgħux jikluh. Allura hemmhekk Eva qed narawha li żiedet xi ħaġa mal-kelma t'Alla kif aħna jista' jiġrilna eżistijej li aħna nżidu affarijiet u ntaqlu l-mixja tagħna. Alla jidilna kelma u minna aħna nagħmlu paniġierku u nżidu ma naqsu minna. It-tielet żball illi għamlet Eva, Alla jqallilhom illi jekk jieklu żgur li tmut jekk tiekol minn din. Waqt li Eva qalet inkella tmutu. Eva bidlet il-kelma. Minn żgur li tmut tgħid inkella tmutu, tgħidu lix differenza hemm. Hemm differenza fl-enfasi. Alla jagħmel enfasi li żgur li tmut. U qed tgħidha sempliċement tmut. Dik iċ-ċertezza li poġġallek tinnutaw f'daw l-iżballi li tagħmel Eva tnaqqas mill-fideltà lejn il-kelma t'Alla kif inhi, billi tnaqqas iżżid u tibdel il-kelma. Ma tibqax il-kelma fis-safa tagħha. U dan fiex iwassal lil-Eva. Il-Eva iwassalha biex ma tibqax tara dik is-siġra fid-dawl tal-kelma li kien qal Alla. Imma tibda tara issa b'mod differenti. U Ġenesi kapitlu 3 versit tgħidilna u l-mara rat li s-siġra kienet tajba l-ikel u tiġbdek fil-għajn. U s-siġra tħajrek biex tikseb id-den. U ħadet mill-frott u kielet. Imbattat ukoll il-żewġa li kien magħha u kiel. Mela s-siġra flok baqgħet tara fid-dawl tal-kelma t'Alla Alla x'qal dwar is-siġra, issa bdiet tara li kienet tajba l-ikel u tiġbed fil-għajn u tħajrek. Tajba, tiġbdek u tħajrek. Eżistijej dan hu l-proċess li anke aħna jiġrilna. Meta x-Xitan jikdbilna u naċċettaw il-gideb tiegħu, meta nibdlu l-kelma t'Alla u dak li qalilna Alla dwar ħafna affarijiet fil-ħajja tagħna, flok nibqu narawhom fid-dawl tal-kelma t'Alla, nibdu naraw li huma tajbin għalina għax jiena issa hekk tajjeb għalija fiċ-ċirkustanza tiegħi, mhux jgħid il-mulej x'inhu tajjeb għalija. Tiġbdek għax di tħajjarni issa, tħajjarni, il-gidba tħajjarni. Mhux Alla xirid minni lex jiġbidni. U li tħajjarni, tagħmilha appetituża għalija, tnissel ix-xewq għalija. Eżistijej, f'katekeżi oħra sejrin naraw ftit gidbiet li x-Xitan jipprova idaħlilna f'moħħna. Kif jagħmel dan il-proċess fina. Tinsewx, Satana huwa qarrieq huwa giddieb. Irid jattakka l-moħħ il-ħsibijiet tiegħek. Għax jaf li bir-raġuni tiegħek bil-ħsibijiet tiegħek inti tista' tasal għall għall-verità u jaf li jekk jiżralek il-gidba f'moħħok jaqtek minn Alla u jwaslek għall-mewt. Rajna kif ix-Xitan jagħmel dan billi jpoġġi fid-dubju l-kelma t'Alla, billi jiġħad il-kelma t'Alla, billi jibdel il-verità tal-kelma t'Alla. U rajna li anke l-iżballi li aħna nagħmlu billi aħna naqsu mill-kelma t'Alla, inżidu mal-kelma t'Alla u nibdlu l-kelma t'Alla.
U dan iwassal billi l-verità li għallawrina fuq il-bniedem, fuq id-dinjità tiegħu, fuq iż-żwieġ, il-familja, is-salvazzjoni, ma nibqgħux narawha fid-dawl tal-Alla, imma nibdew narawha skont dak li hu tajjeb għalija, skont dak li jiġbidli u skont dak li jħajjarni. Ejjew eżistijej, noqogħdu attenti illi nduru lejn Ġesu biex aħna ma nkunux vittmi ta' dawn il-gideb ta' Satana, imma nirċievu il-fejqan mill-gideb li Satana jagħmlilna billi nirċievu l-fejqan li Ġesu irid jagħtina bil-kelma tiegħu li hija il-verità.